Merħba għal din is-seba' video lezzjoni fis-sensiela. Min minkom segwa l-video lezzjonijiet l-oħra dwar il-Find and Replace ra kif stajna nbidlu littra C Ingliża għaċ-C Maltija u kif stajna nbidlu l-A bl-apostrofu f'tarf ta' kelma għal A aċċentata permezz ta' replace all. Iżda jista' jkun hemm każijiet fejn dawn ma nkunux irridu nbidluhom awtomatikament u minħabba fekk ir-replace all mhix tajba. Dan jista' jkun il-każ speċjalment jekk klijent jibgħat li dokument ittajpjat bl-ittri Ingliżi fejn suppost ikun hemm l-alfabet Malti. Għalkemm dawn nistgħu nbidluhom billi nużaw il-Find and Replace u r-Replace all, il-proċess mhux daqshekk awtomatiku u jkollna bżonn neżamina l-każ uniku qabel kull bidla li nagħmlu. Ħalli ntella dokument biex inkunu nistgħu nimxu tul dan il-proċess pass pass. Kif nistgħu naraw din is-silta m'għandix it-tri Maltin, m'hemmx distinzjoni bejn H u H jew G u G, pereżempju hawnhekk iż-Z jew nkella il-H. Imma jekk nuża ir-replace all fil-Find and Replace, il-Word mhux se jkun kapaċi jiddistingwi bejn ittra Maltija u oħra, se jkollna niggwidawh aħna f'kull każ. Impoġġu l-ser fil-bidu tad-dokument u niftħu il-Find and Replace billi nikklikja il-buttuna Replace fit-tabella tal-Home. Nikklikja l-buttuna More biex naċċerta ruħi li il-match case mhix magħżula. Dan ħalli l-Find and Replace jaraf fejn hemm bżonn ittra żgħira jew kapitali awtomatikament. Nerġa' nikklikja l-buttuna Less ħalli nċekken it-tieqa tal-Find and Replace u nkun nista' nara d-dokument aħjar. Fil-fatt ħanwarraba ftit minn nofs ukoll. Bħala eżempju hawnhekk se ndaħħal il-H fejn hemm bżonn, imma l-proċedura hija l-istess għall-ittri l-oħrajn ukoll. Ir-replace all nista' nuża f'każ wieħed biss fejn għandi G u H flimkien. M'hemm l-ebda każ fil-Malti fejn dawn iż-żewġ ittri huma flimkien. Għalhekk kull fejn insib G u H għandu jkun hemm għajn. Mela, din nistgħu nagħmluha bir-replace all. Fil-Find What nittajpja il-G u l-H jew il-G u l-H Ingliżi. Fir-replace with nagħmel line mela G u H u nikklikja replace all. Sab li 25 f'dan il-każ. Okay. Imma dan ma nistax nagħmlu għal każijiet l-oħra fejn għandi l-ittri individwali u jkollna nimxu b'mod differenti. Mela, fil-kaxxa Find What indaħħal l-H Ingliża. Fil-kaxxa Replace with indaħħal il-H Maltija. Nikklikja Find Next biex il-Find and Replace isibli l-ewwel każ. U sabuli fil-kelma daħla. Issa minn hawn se nużaw tattika differenti. Il-Find and Replace se joħodni fuq l-ewwel H li jsib kif għamel. Irrid niddeċidi jien din tridx teqpa' H jew tridx issir H. Mela, jekk għandi bżonn inbiddilha, nikklikja Replace. Noqogħdu attenti hawnhekk m'iniex qiegħed ngħid replace all imma replace. Mela, nikklikjawha. Kif qed naraw, biddilli l-ittra biss u qabeż mal-ewwel għal każ li jmiss tal-H fid-dokument. Nibqa' sejjer hekk. Mela, replace iħabrek replace dawn kollha rridu inbidluhom. Issa,
Fejn iltaqa' ma' H veru bħal f'dan il-każ li għandi hawn issa, ma rridx inbiddilha. Għalhekk nikklikja Find Next minflok. B'dan il-mod il-Find and Replace qabeż dak il-każ mingħajr ma biddel littra u mar fil-każ li jmiss. Dina nista' nbiddilha, mela neqpa' sejjer hekk. Osservaw li littra kapitali biddili li normali għaliex il-match case aħna ħallejnija mitfija. Hawnhekk irrid naqbes, mela Find Next. Nerġa' Find Next. Din titbiddel. Din ma titbiddilx. Dik ma titbiddilx. Dik titbiddel. Ma titbiddilx. Titbiddel. Ma titbiddilx. Ma titbiddilx. Lanqas. Lanqas. Titbiddel. U wasal għall-aħħar tad-dokument. U biddilli kollox. Xi ħadd jista' jsib dan il-metodu ftit tedjanti. Hemm mod ieħor kif jista' jsir dan, forsi aktar malajr. Għall-eżempju li jmiss ħanbiddel littra G. Mela, nerġa' nibda billi fil-bidu nikklikja Find Next wara li nagħmel naturalment littri hawnhekk mela. Fuq fil-Find What ħanagħmel G, fil-Replace With se nagħmel G. Issa, nibda billi nikklikja Find Next. U diġà ħadni f'post fejn irrid naqbes hemmhekk jiena dik m'għandix inbiddilha. Malli l-Find and Replace isib li l-ewwel każ tal-G, ma nikklikjax il-buttuna fit-tieqa tal-Find and Replace. Minflok nuża t-tastiera. Bħalma nistgħu naraw il-buttuni hawnhekk għandna littra R sottolinjata għal buttuna Replace u littra F sottolinjata għal buttuna Find Next. Mela, nista' nafas dawn it-tasti biex inħaddem l-istess funzjoni tal-buttuni. Mela, ħanamlu hawnhekk. Allura jiena f'dan il-każ hawnhekk fejn għandi N, irrid naqbiżha. Mela, minflok nikklikja il-buttuna Find Next, nafas it-tast tal-F. U se jkolli l-istess effett, mela qabeż din littra u marli għall-littra li jmiss. Din irrid inbiddilha, mela minflok il-buttuna Replace ħanafas it-tast ta' l-R. U l-istess, neqpa sejjer hekk bil-mod. Dik tinqabes, issir, tinqabes, naqbżuha wkoll, tinqabes, naqbżuha. Ortografija naqbżuha wkoll. Naqbżuha wkoll. L-istess, mela jeżiġu din trid issir. Dinha tinqabes ukoll. Tinqabes, issir, tinqabes, issir, tinqabes ukoll, naqbżuha wkoll, din issir, naqbżuha wkoll, naqbżuha wkoll. U wasalna fl-aħħar. Mela, nikklikja OK u għandi il-G u l-G lesti wkoll. X'jiġri jekk waqt li qed nagħmel dan nieħu żball? Jekk tinduna bih mal-ewwel tista' tuża l-undo. Ħalli naraw kif waqt li naħdmu fuq littra Z. Mela bħas-soltu fil-Find What
nittajpja Z fir-replace with id-Z bit-tikka u għall-ewwel waħda niklikja Find Next. Mela, ħadni għall-ewwel ittra hawnhekk kif naraw dik irridu nbidluha. Mela, jew niklikja Replace jew nkella nafas l-R fuq it-tast kif għadna. Issa, ħadni għalli jmiss. Issa, namlu mod li hawnhekk jien din irrid inħalliha kif inhi, imma biżball jien niklikja Replace u ibiddilili. Jekk ninduna mill-ewwel nagħmel hekk. Niklikja x'imkien barra mit-tieqa tal-Find and Replace. U x'imkien fuq id-dokument, ġifieri ġeneralment jiena niklikja fuq il-quċċata tad-dokument hawnhekk biex il-Word ibiddel il-fokus tiegħu minn fuq il-tieqa tal-Find and Replace għal fuq id-dokument. Hekk. U niklikja il-buttuna Undo. U din reġgħet ġabitli l-ittra kif ritta jien oriġinali. Biex nerġa' nifoka fuq it-tieqa tal-Find and Replace, nerġa' mmur fuq Replace aw fuq il-buttuna Replace u nġiba lura. Inkun ċert li il-fokus tal-Word issa qiegħed fuq il-Find and Replace billi niklikja x'imkien fuq it-tieqa tagħha ħalli nkun nista' nkompli. Issa minn hawnhekk nerġa' naqbes għal Find Next. Sewwa u joħodni għalli jmiss u neqpa' sejjer hekk. Ftakar tagħmel dan għall-ittri kollha u anki għal vokali aċċentati jekk hemm bżonn. Tużax il-buttuni tal-Find and Replace jew it-tastiera jiddependi skont kif issibek l-aktar komdu int. Rigward vokali aċċentati tista' tuża Replace All f'ħafna każijiet, iżda ftakar li fejn hemm la jista' jkollok każijiet ta' A aċċentata jew A bl-apostrofu tal-għajn. Mela, f'dak il-każ ikollok taħdem biż-żewġ buttuni jew iż-żewġ tasti bħalma rajna f'din il-video lezzjoni. Fil-video lezzjoni li jmiss se naraw kif nistgħu nużaw il-Find and Replace għal skopijiet oħrajn.